Iddeċidejt li nagħti l-kampjun tad-dem tiegħi għal dan il-proġett għax nemmen li l-ikbar u l-aħjar ġlieda kontra l-Mart hija riċerka. Riċerkaturi mill-Università ta' Malta si jippruvaw jiskopru aktar dwar il-ġenetika Maltija permezz ta' proġett bl-isem ta' Dwarna. Studju Dwarna huwa programm ta' riċerka biex permezz ta' kampjuni tad-dem, tat-tessuti jew tal-bżiq, ix-xjenzati jkunu jistgħu jifhmu aħjar l-identità Maltija x'inhi minn aspett xjentifiku. Dan imbagħad ikompli jgħin fil-ġlieda kontra l-Mart inkluż dak rari u fl-effettività ta' mediċini differenti fuq tipi ta' strutturi ġenetiċi differenti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-professur Nikolaj Paċ mill-Università ta' Malta li qed immexxi dan il-proġett għalli dan l-istudju qed isir biex tinbena bażi ta' data b'informazzjoni b'saħħitha. Ir-raġuni speċifika hi li sissa m'għandniex informazzjoni biżżejjed biex inwieġbu l-mistoqsija għalfejn ċerta Mart kemm komuni ukoll rari huwa iktar komuni f'Malta kumparat ma' popolazzjonijiet oħrajn. Dr. Christopher Barbara, chairperson tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, spjegalna kif id-DNA li se tinġabar mill-kampjuni minn fost il-popolazzjoni se jintafa' f'bank bioloġiku sabiex imbagħad pajjiżna jkun fuq quddiem ta' riċerka ta' dan it-tip billi jkollu dik li tissejjaħ librerija tal-Mart kollu. Huwa saħaq li librerija ta' din it-tip hija importanti għax bħal kwalinkwe librerija oħra permezz tagħha jkollna informazzjoni rigward marda jew kundizzjoni speċifika li tkun tista' tintuża sabiex potenzjalment tfejjaq pazjent. Min hemmhekk dak il-kampjun se jintuża għar-riċerka biex nibnu din il-librerija. Tista' tagħżel jekk tix tkun taf l-informazzjoni li sibna mill-ġenetika tiegħek jew jekk ma trix tkun taf imma se tkun altruista billi tgħin lil ħaddieħor. U għallinna wkoll li kull min se jieħu sehem f'din ir-riċerka se jkollu l-opportunità li jażel jekk jixtieqx li jsir jaf fuq il-ġenetika tiegħu. Dan joffri ċans li wieħed jitgħallem fuq nnifsu minn aspett ġenetiku. Filwaqt li saħaq fuq l-importanza ta' din ir-riċerka sabiex inkomplu ngħinu lil persuni li jbatu minn kull tip ta' mart, il-Ministru responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima qal li din toffri wkoll inċentiv lill-istudenti għax tagħtihom opportunità unika biex ikabru l-għarfien tagħhom. Waqt il-konferenza tnieda wkoll is-sit elettroniku dwarna.mt minn hemm wieħed jista' jikseb aktar informazzjoni kif ukoll japplika biex jieħu sehem f'dan l-istudju u jkun parti mid-definizzjoni xjentifika ta' x'inhi l-identità Maltija.